Meta laħwa l-om, tajjeb, inislu DNA, tajjeb. Il-configuration tal-moħ u tal-ġisem hemm relazzjoni, nirtu l-xuxin, tajjeb. Issa, minnaw joħroġ 125 watts minn rasek bħalissa inti qed jiġi emitted 25 watts ta' power. Dik hija. Issa jien għandi teorija li dak huma kollha electromagnetic field. Fimta? Issa, jekk ommu iben 25 watts hija l-enerġija li għandi bżonn biex nħaddem moħħi jew le jemmittja radiating. Dak li kelli qed tagħmel inti, dak qed iħaddimlek moħħok ovvjament, imma mbagħad jiġi radiate ħossa sħanek, inti tilbes ħafna kowtijiet u ma toħroġ dik, għal tħossok sħun. Issa dika inħoss li dik parti mir-reliġjon tiegħi tagħna paċenzja bija issa, għax kollox konnetti, billi l-om u l-liben għandhom l-istess DNA u l-aħwa għandhom l-DNA, jista' jkun li dik is-sħana mhix kif qal Einstein, the speed of light is equal to mc squared. C is the electromagnetic field velocity, mhux il-light, għax l-spektrum tal-light huwa kbir ħafna tal-electromagnetic field, infrared, violet light, radio waves. Fimtni, mhux il-light biss, il-Bibja tgħid let there be light. No, let there be an electromagnetic field, fimta? Allura, jiena nħoss li jekk jiena tifel Tommy, hemm possibilità kbira li jiena ttunjajt għaliha. U temminni ġon ta' jien meta kont nisfen ma' minn nisfen, anki meta niġi ta'. Jekk jiena niġi ħdejk, jekk jgħet il-bot, jekk nersaq lejk, ta' fil-inħoss inti raġel tajjeb jew le, jekk niġi wit indaqsek miegħek, isek ir-radiation tiegħek inħossa. U tfajlet li kont nisfen, per eżempju, nħossa you're bad. Allora ma hija, fimt, u maħuti, għandi di, inħossni, fimt, u kulħadd għandu. U tiġi xtejd li tirreżonaw fuq l-istess frekwenza. Yes, issa. Meta l-evoluzzjoni għamlet l-pjanti, u jina u inti, per eżempju, inti tifel ta' missieri, u jina tifel ta' missieri, tajjeb. Issa, jien semmut, u l-materja tiegħi se ssir enerġija, u dak huwa r-reliġjon tiegħi, fimta? Dik is-cycle. Enerġija, materja, evoluzzjoni, ommi, missieri, jiena mietu issa, jien ġibt it-tifla tiegħi, jiena semmut, insir enerġija, nerġa' lura, għalhekk aħna aħwa falla, għax inti enerġija. Ġesu Krist, we are made in the same. Jistudjat ftit il-Bibja ftit ta'. Imma dak l-expression li hemm li aħna magħmulin fl-imiġ talla, it's true, għax aħna kollha enerġija. Christ is energy, God is energy. Bellezza tiffitja. Imi ma msen. Il-Bibja, jekk tinterpreta timbidel God electromagnetic field, tibqa l-istess. Mirakli jisiru l-istess, resurrections. Kollox l-istess jibqa, kollox l-istess. Allura, fimt, jekk jina mmut issa, kull ma sejj. U l-ideja tar-ruħ kważi tibqa l-istess. Of course. Għara kemm sabi, jiena ġismi se jispiċċa. Jiena biċċa faħma bħalissa, jekk faħma taħraqa, ġol power station tajjeb, issir fil-boiler tal-power station, issir elettriku, mbagħad imur charger d-dar tiegħek, tiċċarġja il-mobile tiegħek, fimt? U ma tkellimni kif se tagħmel dal-podcast u dak li joħroġ minn ġol antenna huwa l-faħam u żejt li inti bdejt bih ta' transfigurazzjoni, fimt? L-aħħar biċċa resurrection. Għalkemm anki l-kliem sabiħ. Allora jiena ċalibu leha nindik l-enerġija se nagħmel modulation tagħha, modulation ġifi superimpose fuq il-carrier. Għax l-ispazju ma tistax timxi inti bis-sound waves. Kif aħna qed nagħmlu issa. Inti hawnhekk għandek dal-amplifier, qed imurlek ġo modulator hemmhekk, qed titrasmetti ma nafx frequency qed titrasmetti forsi xi ftit gigahertz jew FM. U inti qed tagħmel modulation tal-vuċi tagħna fuq dik il-carrier li inti qed tibgħat. Mingħajr dik il-carrier ma tistax tmur fl-ispazju inti fim. Allura se jiġi meta jiena insir electromagnetic wave, dik l-electromagnetic wave se tiġi superimpose fuq il-personalità tiegħi. Li jiena għenjat meta kont ħaj. Allora jien se nibqa' ħaj bħala electromagnetic wave modulated bil-personalità tiegħi. U meta semmejt l-ommi jiena, ommi għeddit minn hawn minn ftit ilu.
U tjunijat għalija, jien semmejt l-ommi u missieri u l-ħuti. Mela, tlaqna?